Fl-aħħar jiem komplet tikber il-pressjoni fuq il-gvern wara li ma ġewx preżentati dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Prim Ministru, tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari. Net News saqsa l-Ministru Silvio Xkembri għaliex dawn id-dikjarazzjonijiet sa issa għadhom ma ġewx preżentati bil-Ministru jażel li farfar fuq il-Prim Ministru. Jien ovvjament mhux il-persuna li nippubblika dawk il-dikjarazzjoni tal-assi u allura naħseb tistaqsu l-persuna konċernata. Mistoqsi jekk hu preżentax id-dikjarazzjoni tiegħu Silvio Xkembri qalilna li effettivament huwa preżenthom. Minna ħatijak inti prezentajtom biex jiġu publikar. Preżentajthom iva. Mistoqsi iżda għaliex għadem dan id-dewmien Silvio Xkembri qalilna li hu biss il-Ministru tal-Ekonomija. Minix il-persuna responsabbli minn dak il-proċess qed tistaqsi l-persuna żbaljata. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li qed jistenna li Robert Abela jippubblika minnu fih id-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari tiegħu għas-sena 2021. Il-Partit Nazzjonalista qal li huwa naċċettabbli li meta kważi għaddiet is-sena 2022 il-Prim Ministru għadu sa issa ma ppreżentax fil-Parlament id-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari tiegħu.